Issa se nieħu deċiżjonijiet sodi u skomdi. Hekk iddikjara l-Kap Nazzjonalista Adrian Delia, ftit wara li sar magħruf li kiseb ftit iktar minn 67% tal-voti tal-Kunsillieri vot ta' fiduċja li sejjaħ fil-konfront tiegħu. Deċiżjonijiet komdi, bid-deċiżjonijiet sodi u b'deċiżjonijiet forsi iktar skomdi. Fil-fatt kienu kważi 600 kunsillier li jew ivvutaw kontrih, jew ma marrux jivvotaw jew ħassru l-vot. Bitwissija ċara lejn il-fazzjoni ta' Simon Busuttil, Delia qal li issa se sseħħ ir-rieda tal-maġġoranza u l-Partit Nazzjonalista jerġa' jitwielet mill-ġdid. Ser isseħħ ir-rieda tal-maġġoranza. Fl-euforija tar-rebħa Delia sfida wkoll il-fazzjoni Busuttil li se jagħmel it-tibdiliet għaliex għandu n-nies warajh. Ħanbiddel dak li hemm bżonn, imma mhux sa nagħmlu waħdi. Twissija ċara lil fazzjoni Busuttil li se tkompli turi l-preżenza tagħha fil-partit li jinsab fl-eqel tal-ġlied intern li ilu jiddomina sa minn mindu ħat-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista. Dak kollu li ġraw fil-ġimgħat li għaddew illi kienet esperjenza pożittiva ħafna l-Partit Nazzjonalista. B'reazzjoni għar-riżultat il-fazzjoni Busuttil sostniet li t-tmexxija ta' Delia għandha tifhem il-kidba fuq il-ħajt, dik li Terz Tal-Kunsilliera m'għandhomx fiduċja fih. Aħna se nibqgħu fil-partit. Sostniet istqarrija firmata minn Ivan Bartolo u Markantni Samut li resqu l-petizzjoni kontra Delia. Il-fazzjoni ta' Busuttil saħqet ukoll li l-vot ta' fiduċja f'Delia jirrifletti n-nuqqas ta' fiduċja li għandu l-elettorat fil-kap tal-oppożizzjoni. Intant inqas minn sija wara li ħareġ ir-riżultat, l-eks kandidat Nazzjonalista Herman Farrugia ħabbar li telaq mill-partit li kien ilu jimilita fih 48 sena. Fuq Facebook qal li se jagħmel ħiltu biex jaqgħad flimkien lill-Alternattiva Demokratika u lill-Partit Demokratiku ta' Marlin Farrugia. Dan tal-aħħar huwa l-partit li miegħu Simon Busuttil kien għaqad dik li baqgħet magħrufa bħala l-koalizzjoni tal-konfużjoni. Farrugia qal li ma fadalux ħin xjaħli wara li saf intimidat b'mod kriminali u arroganti minn nies baxxi tal-partit li twilet fih u li dejjem ħabb. B'reazzjoni l-partitarji ta' Delia qalulu biex ma jinsix jalaq il-bib warajh, waqt li oħrajn qalulu biex imur jindifen. Persuni oħra qalu li Farrugia ma jemminx fil-kelma demokrazija. Nies oħra kitbulu biex ma jkomplix ipeċlaq, jalaq ħalqu u fuq kollox biex jirrispetta rule of law li tant u sħabu tal-fazzjoni Busuttil jitkellmu dwarha. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.